Situazzjoni ser titranġa tibżax. Situazzjoni titranġa jekk ma tersaqx iktar lem. Xi darba tiġi tajba. U sakemm tiġi tajba? Sakemm tiġi tajba. Għandek dawk. Dawk x'inhuma? Mela min tixtara issa? Flus dawk. Naf li huma flus li rid ngħidlek huwa minn fejn ġibthom. Tistaqsinix. Jekk irbaħthom ma rridhomx. Ma rbaħthomx. Mela xiex? Xiex, ħafna mistoqsijiet. Inti mhux flus rid. Mhux flus ta' għandek bżonn tfal. Issa żommhom, ara x'għandek bżonn inti uħudhom u toqgħod tistaqsini xejn iżjed. Ma nistaqsikx. Sma' nistaqsikx. X'ħadd ma ta' staqsejtek xa? Xejn blajjat ukoll. Ħallu leħinna issa wkoll. Mhux xorta fallejna! Iva, fallejt, Iva! Saħalli li ħanna nasana melina għal din il-familja. Wara kollha xi irid inġib il-flus. Tista' tgħid biex l-ostra tħawwa tajt! Xejn min qiegħda nħawwad. Min qiegħda nħawwad xejn. Ismani, iġbor dawk il-flus minn hemm. Ħallini bi kwiet jagħmel li trid bihom. U ikkalma. Iva, mela, nikkalmalek, nikkalma. Int kalma qiegħda, kalma qiegħda. Nipprova nżomm kalma kemm nista'. Wara kollox bil-paniku maħna sejrin, insolvu xejn. Mela, ma bdal-flus solvejna xi ħaġa, minn fejn ġibthom solvejna xi ħaġa. Ħanajdlek ħaġa. Jien ma nafx minn fejn ġibthom jekk forsi rbaħthom jew jekk forsi sraqthom. Inti qed taħsibni li jgħid miġnuna? Miġnuna? Mela m'intix miġnuna jekk infaqt kull sort li għandna. Tajjeb. Issa miġnuna wkoll, mela falluta u miġnuna fadar xi ħaġa oħra x'tgħidli? Ħanajdlek di. U ħanajdilek għall-aħħar darba. Għajdli minn fejn ġibthom. Għax inkella se naqbad it-tfal u nitla' l-barra! Ismani, situazzjoni ser titranġa. Ara, għandi ħabiba tiegħi għandha kumpaniji ta' security. Weditni li ħattaħalni naħdem magħhom, ovvjament bil-paga. Qatt mu ser ikollna x-xogħol u l-flus li kien ikollna meta l-ħanut kien tajjeb u fl-qwa tiegħu, imma almenu jibda diħel xi ħaġa. U mbagħad mal-ewwel paga nibda nħallas dawn u nibdew niġu ftana bil-mod. Selliftom voldiri. U xek. Iva. Rid bis-serjetà! Ismani, għal xejn ħadqod taqla storja sħiħa. Ismani, nafx tajjeb x'ina nagħmel, ma min irranġajt, raġel tal-affarijiet tiegħu ħafna. Nimmaġna li naħseb bl-imax u xek. Mhux vera. Mhux vera li bl-imax. Biftit. Ġesu.